Is-siġillat il-ftehim fil-prinċipju bejn il-Fond tal-Iżvilupp Nazzjonali u Soċjali u l-Awtorità tad-Djar li se jwassal għal bini ta' aktar minn 500 appartament tal-housing soċjali b'investiment ta' 50 miljun euro. L-appartamenti se jinbnew fi 22 sit fi 12 lokalità fosthom Raħal Ġdid, Ħal-Kirkop, Ir-Rabat, Ħaż-Żabbar, il-Mellieħa, Ħalluqa, Iż-Żurrieq, Ħaż-Żebbuġ, Ħal-Qormi, Is-Siġġiewi, Il-Qrendi u Witilgħin. F'konferenza tal-aħbarijiet li matula ġie formalizzat il-ftehim, il-Prim Ministru Joseph Muscat fakkar li fl-2013 il-Gvern wiret aktar minn 2700 applikazzjoni ta' housing u kellu biss 40 post disponibbli. Qal li kif wiegħed il-Gvern se jagħti lura mal-1100 appartament għal housing soċjali. L-akbar legat ta' Gvern mhuwiex li naqqax fuq il-ġebel u fuq il-lapidi u l-plakek, iżda ikun imnaqqax fil-fatt li stajt tkun għamilt differenza fil-ħajja tal-persuni billi ttejjeb il-kwalità tal-ħajja ta' persuni differenti. Żied jgħid li l-Gvern irid ibiddel il-mentalità u jassigura li housing soċjali ma jibqax bil-kunċett ta' ċens perpetwu iżda ta' pass biex l-individwu jintrefal fuq. Maħniex beħsibna li nbiddlu l-affarijiet ta' min diġà għandu l-affarijiet li saru fil-passat dawk li kien sar u għadda, minn issa l-qoddim ma rridu naraw li l-proġetti wkoll ta' housing soċjali jkunu proġetti ta' mobilità soċjali li mhux nibqgħu dejjem il-Gvern irid jibni, imma fil-verità jekk inkunu mxejt il-qoddim u issa tiflaħ timxi fuq saqajk, imxi l-qoddim ngħinuk permezz ta' skemi oħra u dak il-post mbagħad jisservi għal persuni oħra li għandu bżonn il-kickstart f'ħajjithom. Il-Prim Ministru qal li dan il-proġett jagħmel parti minn kullana ta' inizjattivi li qed jieħu l-Gvern biex jgħin lil dawk l-iktar dgħajfa fis-soċjetà u fakkar kif il-Gvern diġà rdoppja s-sussidju tal-kera. Dwar il-White Paper tas-suq tal-kera, il-Prim Ministru kellu kliem ċar. Il-Gvern issa f'xi mument kalla jrid m'għandumux irid jaqbad is-sikkina u jaqta'. Id-deċiżjoni rridu noħdu aħna. Qal li waqt li se tkun imħarsa l-ġustizzja soċjali irid jinstab bilanċ għal iluf ta' persuni li jinvestew fis-suq tal-proprjetà waqt li jkun hemm rispett lejn żgħażagħ li jieħdu self għal 40 sena biex jixtru djarhom. Intant matul l-iffirmar il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar Leonid Mackay stqar li minkejja l-bosta inċentivi u skemi tal-Gvern hemm faxxa ta' persuni li jeħtieġu l-akkomodazzjoni soċjali sabiex iqumu fuq saqajhom. U għalhekk jiena ngħid hawnhekk f'isem l-Awtorità tad-Djar li dan l-investiment ta' 50 miljun euro għal bini ta' aktar minn 500 appartament purament għal skopijiet ta' social housing, huwa investiment dirett fl-infrastruttura soċjali ta' pajjiżna. Is-Segretarju Parlamentari Rodrik Galdes qal li dan il-proġett u kontinwazzjoni ma' proġett ieħor ta' housing soċjali li se jwassal għal bini ta' 680 appartament ieħor f'16 sit u li x-xogħol fuqu mhix ġmielu. Kważi kull sit issa tlesta mill-iskavar tiegħu. Barra minn hekk b'sodisfazzjon ngħid li waqt li qed nitkellem għadu kif inbeda l-ewwel xogħol tal-ġebla fis-siti ta' Birkirkara u s-Siġġiewi. Bekk l-ammont totali ta' units ġodda li dan il-Gvern se jibni se jkun ta' aktar minn 1100 appartament. Min-naħa tiegħu iċ-Chairperson tal-Fond għall-Iżvilupp Nazzjonali u Soċjali, is-Sur David Kurmi, innota kif din mhijiex biss qotja ta' flus imma investiment dejjimi għal ġejjieni ta' pajjiżna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.